Il-programm ta' ċittadinanza b'investiment qed jiġbed lejn Malta persuni ta' kwalità li se jikkontribwixxu għall-iżvilupp tal-pajjiż. Dan qalu l-Prim Ministru Joseph Muscat waqt konferenza internazzjonali li saret f'San Ġiljan tal-Kumpanija Internazzjonali Henley & Partners. Il-programm ta' ċittadinanza b'investiment se jġib il-liġijiet ta' Malta dwar ċittadinanza eqreb lejn is-seklu 21 filwaqt li se jitrasforma l-ekonomija ta' Malta. Il-Prim Ministru qal li ċ-ċittadinanza mhijiex tranzazzjoni iżda relazzjoni bejn iċ-ċittadin u l-pajjiż. Semma kif dan il-programm għandu proċess ta' skrutinju tal-individwi li applikaw għaċ-ċittadinanza li huwa l-iktar wieħed serju u wiebes li jeżisti. Huwa qal li l-programm ta' ċittadinanza b'investiment huwa parti minn mandat li ngħata l-Gvern biex idaħħal miżuri friski u ġodda għall-iżvilupp tal-ekonomija. Dan fil-waqt li nipproteġu reputazzjoni internazzjonali li ksibna bħala pajjiż. Muscat sostna li Malta hija pajjiż ideali li għandu sistema ta' edukazzjoni b'saħħitha, sistema ta' saħħa tajba ħafna u pajjiż sigur. Tul l-istess konferenza l-Ministru għall-Intern u Sigurtà Nazzjonali Manuel Malija esprima sodisfazzjon tiegħu lill-Kummissjoni Ewropea tat il-barka tagħha għal dan il-programm. U għatenna li Malta kienet katalista biex dan il-programm ta' ċittadinanza b'investiment ikun l-ewwel wieħed ta' dan it-tip u livell fl-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea. U għażid jgħid li l-Gvern Malti ħa kull miżura possibbli biex jattira investituri ta' kalibru u li l-Gvern għandu l-aħħar kelma biex jagħżel il min irid jikseb iċ-ċittadinanza Maltija.